L-għolli tal-ħajja żgur qed jaffettwa lil kulħadd u dan b'mod partikolari fejn jidħlu affarijiet essenzjali li nagħmlu użu minnhom ta' kuljum. Tista' tgħid li kollox ola u kollox għadu qed jola anke fid-dawl tal-pandemija u l-gwerra li għaddejja fl-Ukrajna. Quddiem dan kollu għamet kwistjoni ġdida dwar l-irwol tal-Awtorità tal-Konsumatur li taqa' taħt il-Ministeru ta' Giulia Farrugia Portelli tammetta huma ħafna dawk li qed jistaqsu għalfejn għalkemm qed jola kollox il-prezzijiet mhux jiżdiedu bl-istess mod fi ħwienet differenti li jbigħu l-istess tip ta' prodott. Dan il-fliexkun żgħar tal-ilma b'4 euro. Ma mmurx nixtrih minn għandu, imma ħammur nixtrih minn fejn jisma' 3 darbit inqas. Il-Ministru Giulia Farrugia waqt il-programm Paper Scan fuq l-istazzjon tal-Partit Laburista spjegat li din il-kwistjoni ma tistax tissolva mill-awtorità li taqa' taħt il-Ministeru tagħha dan fil-waqt li ta' diversi eżempji ta' kif il-konsumaturi jista' jkumbatti kontra l-għolli tal-ħajja u d-differenza fil-prezzijiet u hawn appellat lin-nies biex jixtru minn fejn huwa l-orħos. Jekk inti rajt pizza qiegħda 30 euro u l-prezz huwa indikat, sta għalik jekk inti trid tmur tiekol għand Joseph imma minflok tmur tiekol għand Telix se tinġib eżempju bażiku biex wieħed jifhem id-distinzjoni. Huma ħafna l-persuni li qed jikkritikaw lill-Gvern għal mod li bieħed jonqos milli jagħti soluzzjonijiet konkreti fid-dawl tal-inflazzjoni. L-unika soluzzjoni tal-Gvern kienet li għalissa jinżammu stabbli l-prezzijiet tal-fuels, soluzzjoni li mhux isolvi wisq problemi tal-familji Maltin li qed jaraw kollox jola waqt li għandhom pagi relattivament baxxi meta kkumparati ma' pajjiżi oħrajn. Issa il-prezzijiet żdiedu jiena bħal kull familja nagħmel ix-xirja. U stat ta' fatt illi ħafna prodotti rajna żieda fihom. Jiġifieri jekk tara s-sunflower oil, dak żdied b'aktar minn 70% għaliex minn fejn jinġib hemm gwerra. It-trasport illi ola, jiġifieri m'għandix taqsam mal-ikel imma qed induru ħafna festi u jgħidulek ħafna mill-kmamar tan-nar li jisma' biex iġib container minn barra sploda l-prezz b'aktar minn 5,000 euro, u allura dik se taffettwa il-produzzjoni tagħhom. Qed inġib eżempji differenti li jolqtu lin-nies. Il-Partit Nazzjonalista matul il-kampanja elettorali u anke qabel diġà provda soluzzjoni għaż-żieda fil-prezzijiet ta' trasport tal-merkanzija minn u lejn Malta u s'issa il-Partit Laburista għal xi raġuni għadu ma jridx jadotta s-soluzzjonijiet li qed jipprovdi il-Partit Nazzjonalista.